L-lum inti mbirka fost l-irġiel. Għandek il-Paolo Grima, li għafu ħafna minni spala Mr. Cool, jissa nispiega għala, u għanna l-ċarli Vella, imma Reni ta' Puttino li l-ak għala ħilak ċarli Bozzos, u xiek. ċarli Bozzos. Sewa, u sta nispiega għalkom imma għalix. Ħanibda b'Paolo Grima. Paolo, inti li l-ek metalt għajtmi għatlina Mr. Cool, u għatlek Mr. Cool għalix. U ħanuru għalix, forsi nitlop il-reġija, it-tella ftit ritratti tijak. Paolo, illum kam għandek zmin, Paul? Għanna naqsa 72 fa' fil-leġej. 72 sena għalla jbirek. Paolo għadu sal-lum għarat naraw għonek il-Paolo Grima, għamek xe terfa, Paul? Washing machine. U dik kem tizzen? Dik tizzen jisu xie 75, kważi 80. Bisnini, għaw bon jitna faħadi. U tħob tamilom dawn għal-karita, u xie? Kollox għal-karita. U dik kif bdejt tamila, Paul? U għaliex? Da kont nittrenja jina. Kont nittrenja. U kont namela maċertu ħbib li għamlu dal-affarijiet u bħajt namela bħalom, namela għal-karita. Pero l-aktar li bdejt minn meta mietet il-mara. Minn meta mietet il-mara, zitt it-trej għall-ewwel kont jisniqtajt qalbi għamilt jisu sena bidwej ma rridx nittrenja. Imbagħad fid-dinja tajt li l-affarijiet idu jkomplu. Imma bdejt nittrenja iżjed u bdejt nagħmel ix-shows għal Puttini, Komuni Ċesfran, għal Hospice, Bjon. Kemm ilha li ħallitna l-mara tiegħek? Qed disa' snin fit-tletin ta' li għadda tat-tubru. X'kien jisimha l-mara? Emma. Emma. U ħassejta ħafna u xejn. Ħafna. Imma mbagħad delli li bħalma għamlu ħafna miegħi l-Hospice għamlu tliet snin dejjem jiġu għall-messaġġi u tuwa kull ma trid. Ħassejt li għandi nejn nistalli l-omina. Fil-fat, il-qassam ħafna wieċers u affarijiet li tuhom lili u qassam omina. Plus li qasmu huma. Ħammorru għal ftit ilu, inti ftit ilu korrejt ħafna. Waqgħid sular oli. U xi ġralek? Jiena waqgħid sular oli, kelli 13-il punt frasi, kissirt 14-il kustilja u għandi l-ħadi f'dari. Għax għandi fit-truf ta' dari imkissrin, għallu daħlaw l-ħadit. U kemm domt l-isptar? L-isptar wara ġim operawni u mbagħad qisu għamilt 15-il ġurnata. Ma domt rikoverat id-dar? Kont għattajta ma' tfal, per eżempju għamil xi xara għandi t-tifel, mbagħad xi bdejt ninżel it-tarra għax mortant liħor, qassamt naqra t-tifel. Però li xu rikoverat imma l-lajbira kaj ġajt għat t-trejnja u xbira. Thanks God, għalek tajja p-trejning, jina nemmen li minn jittrejnja jibqa attif. Jina li nittrejnja minn 16 sena u fuzi ħaj jistax buk nejdilu minn niswara xarri li japperawni kissirt il-kantuni fuq l-istonku tijer fuq rasi. Għaxċant kont namil sit-ups li l-istonku buqa f-saħtu. Però iċċekkerit maċertu nis, waqt li għetin kisser il-kantuni fuq l-stonku tijaj, dari iġqit jibqa dritt. U minn ċakjani u għamil idejk taħ dari, sab li ma d-daqqa li kont naqla, dari ma jċaqlaqx. Għax l-stonku bil-sit-ups li kont namil 600 kull-jum sit-ups. 600? 600, 200, 200 u 200. Għasa, 10 ma namil. U mal-200, mal-200, t-stringi rruħek għal-10 sekondi. Għemmek dak id-batija. Kemm id-ħelu, Paul, kemm id-ħelu. U l-sit-ups minn rrit jħu pari minn għandi. Ma konx namillom li noqotti law nizal ma t-tavlun, nitawieċ, tawieċ saqajk il-qoddin u inti tibda sejjerek u toqra zaqek. Bil-qris li kon toqra zaqek għax kon marsu sekk, tamil tkuq id-bati xorta, imma tkuq id-fossi s-sinsla ta' darek, għax li toqotti law nizal ek, jista t-wagġa darek. Allo kont ninqara sekk kon namil ek, u kont namil 200, 10 seconds marsu, ek, u naġġa 200 uħra. Kont namil 600 kol-jum. Alla jbirek, alla jbirkek. Ħalli naddi sal ċarli Vella. Mħiċ ħagġa ġitu. U inti, Paul? Jillin stanajdilom, għax fil-fat, fil-li fissar bit-training, li trenja minn 16 sena. Dejjem sabiħ li ta' menna exercises. Ħafna minni sejdu l għax ma' għandix ċans. Ma' għandix ċans 5 minutes fil-ħodu, 5 minutes għabil torqod, bil ta' mel ftit eżerċizzi zaħ, muħħat il-fuk xejn. Pero jina wahda najdilom, li kiku ma' kienx il-training għalija, naqasu l-għaroli, 13 pont frasi, 14 il-kostil, jow għandi ġiġ xadid id-dari, jkollhom il-ġurnata hija ġewwiexer jiena. Imma kif qal il-professur tant żamni training li kif xi waqgħid u ġejt fuq il-ħidbow naw, flok kissirt lilha x'kien f'saħħitha, kissirt 14 il-kostilja. Walla jbiegħek wara xahrejn
għagġa bdejt nittrenja u nimxie u nkompli x-xobz tijaj u nħosni ħeppa ħafna għax palma jenu li li, issa jemżull li nini l-om jena. Proset, Paolo Grima, Mr. Kuj, Rita Diakono, Charles Vella, grazzi li onorajtuni u ġejtu fl-studio ta' kuxjenza. Grazzi li l-komit telespettaturi li segwu l-paġ ta' kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram. Nerġan kun ma'kom il-ġimma diħla, nirringrazzi l-kru u l-direttur tal-lum Godfrey Smith. Grazzi.